nfakkar li nsabu ftit jinbot issa minn parteċipazzjoni oħra, kellek issejjaħ l-iskwadra finali, kemm kienet diffiċli għalik biex tażel 13 il-plejer magħżula. ħafna. Naħseb dal-aħħar jumej qasir qatt ngħidlek il-verità. Kienet deċiżjoni diffiċli kif taf inti kif għattajja fil-press conference ukoll jiena. Ħsibna li ħankunu 15 il-plejer, ma kelli nażel 13 il-plejer ġifieri. Kienet speċjalment tal-goalkeeper u ovvjament l-aħħar plejer li kellu jintażel ġifieri kienet daqsxejn diffiċli wkoll. Imma dawn huma d-deċiżjonijiet li rid nieħdu, deċiżjonijiet mhux faċli. Jiena ninsab konvint li l-aħjar għażla li stajna għamilna jiena u l-panelli ovvjament tkellimt ukoll ma' ċerti plejers ukoll, ġifieri tifhem biex naraw daqsxejn kif it-tim ikun iktar bilanċjat u hekk u wkoll mal-President ukoll. Naħseb issa nisperaw li d-deċiżjoni li ħadd jiena ovvjament hemm iktar esperjenza, ġifieri hemm inqas plejers żgħażagħ imma plejers li ilhom miegħi wkoll 10 minn 13 mit-turnament li kelli tas-sena l-oħra ġew Barcellona. Nisperaw li nkun għamilt l-għażla tajba.